ittini, t-tuffieha migduma u titfa t-tort fuqi. Difficli ma ngħid xejn alavolja. Drajt id-dnub li ggor u rajt l-imhabba li żomm u drajt id-dell il-kenn id-dar kellu jrabbi stonku ferm aktar b'saħħtu milli hu. I guess l-ugih ikabrek jew ikisrek skont il-mentalita tal-mument, tal-ħajja biżett, il-mohh rabba vizzi jagħtu kompliment. Għall-ebda relazzjoni ma neħassin li qiegħed hemm, alavolja qiegħed hemm, għax eħfef ma ngħix fil-presenti u eħfef inweħħel fil-passat meta ħoss il-futur jiżluq li min idi. Irrid naċċetta li m'hemmx tfalli jew tirnexxi kemm tagħmel l-ahjar u tibqa' tmexxi. Kellimni meta titfaċċa mġiba ħażina li qed nipprova nikkoreġi għax ġieli ninqabad fil-hajja u l-kumplessi. Jekk ittini l-ispazju biex infalli ħanirnexxi u jaf tafni bħala familja jew dak li jisparixxi. Jekk tafni bħala tnej skużani imma ħatmu jagħti wens jitnejku bija ximur terapija parti mill-generational curse. Reputazzjoni bażwija l-ideja li nintoġob ma toġobniex west, speċjalment ma' mi għalbis jafli lu stess. Imma lik rrid intik l-ahjar vers li jgħinek tikkumbatti l-istress. Imma kieku kelli nkun kompletament onest ma nafx kif, għax qiegħed fuq tank vojt mil il-bot minn perfett, rim il-bot minn suċċess, tun inqaħin il-bot minn bot suċċess, u bot tiflok tirrispondi bli tħoss u xett, joħloq problemi flok isolvi l-konflitt, u naf li qed tiddependi fuq is-sess xorb u pills, u l-għajnuna qiegħda tiġi minn għandek biss. Nixtieq ngħidlek waqqa l-maskla u hu nifs, nixtieq issib min jikkalmak meta jaqgħek u jdik forehead kiss. U jekk taħseb li ma nħobbokx ħossokx dejjem kontu tibqa' pastizz. Dejjem kontu tibqa' pastizz.